Fit-Teatru Manuel il-ġimgħa filgħaxija ingħata bidu għas-7 edizzjoni tal-Valletta Baroque Festival. Ftit ħin qabel wara l-ewwel rappreżentazzjoni, One News tkellem mad-direttur artistiku tal-festival, is-Sur Ken Iż-Żamita Bona, fejn spjega magħna t-tema tal-ewwel kunċert, Extravaganzas for Mandolin. Sejdoq traskrizzjonijiet ta' kunċerti li nkitbu għal strumenti oħrajn li huma traskritti għal mandolina. L-ewwel kunċert fil-7 edizzjoni tal-Valletta Baroque Festival. Dan il-festival fi ftit snin sar appuntament kulturali importanti għal pajjiżna, fejn fuħut mill-isbaħ teatri li huma wirt dinji isiru diversi rappreżentazzjonijiet li jippersonifikaw il-kultura barokka ta' Malta u li jżewġu il-mużika klassika mal-ambjent kulturali Malti. Hemm affarijiet li huma mhux tas-soltu li juru kif il-barokk għadu magħna, għadu ħaj, huwa parti kważi mid-DNA tagħna, aħna l-Maltin, it-teatru tagħna li huwa barokkissimu tista' tgħid. Għal sena oħra il-festival mhux se jsir biss fil-Belt Valletta, kif se jmur f'postijiet oħra fejn f'Malta hemm il-patrimonju barokk. Hemm kważi 2 kunċerti kuljum on average anke 3 u anke 4 u mhux biss it-Teatru Manuel imma l-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Birgu, l-Isla, il-Żejtun, il-Rendi, se mmorru ħafna postijiet dis-sena. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ jattendi xi avvenimenti tul il-festival biex ikompli jiġi apprezzat il-wirt kulturali ta' pajjiżna. Malta għawdex kważi kollha kif tajt l-istil tagħna huwa barokk. Allura dejjem kif tajt huwa tajjeb ħafna li mmorru dawn il-postijiet. Il-festival se jibqa' sejjer sas-26 ta' Jannar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.